Grupp imdaqqa stażażaħ fil-Partit Nazzjonalista miġbura f'dak magħruf bħala Team Start ħarġu rapport li huwa differenti minn dak tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista. Biex hekk iż-żgħażagħ huma maqsumin f'żewġ fazzjonijiet fid-dehr ukoll. Ir-rapport ta' Start li kien ippubblikat f'siti online jgħid kif matul l-aħħar 20 xahar l-involviment taż-żgħażagħ fil-Partit Nazzjonalista kien priorità. Biex fil-waqt li l-MZPN tkellmu fuq tmexxija li tellet il-ħitan, dawn tkellmu fuq miżuri biex aktar żgħażagħ jingħaqdu mal-partit. Iffirmat mill-President ta' Team Start Thomas De Martino, dan ir-rapport jgħid li żgħażagħ ingħataw aktar spazju fl-Eżekuttiv u l-Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll fil-medja tal-partit. Fil-waqt li elenkaw il-ħidma ta' Team Start f'dik li sezzjoni ċara maħsuba biex tattakka lill-MZPN, iż-żgħażagħ ta' delija lil dawn ikkritikawhom illi fl-aħħar xhur kienu passivi. Fil-fatt meta jitkellmu dwar x'għandu jsir, jgħidu li jrid ikun hemm kollaborazzjoni bejn Team Start u MZPN u hawn bdew il-botti aktar ċari. Qalu li diżappuntati bil-Partit Nazzjonalista maqsum u li kien hemm inħoloq atmosfera tqila fil-partit. Qalu li l-leaks qed ixekklu l-espressjoni ħielsa fl-istrutturi tal-partit u hawn ħarġu jaqbżu għat-mexxija b'mod dirett. Nesprimu wkoll li diżappuntana għall-kliem li ntqal rigward tal-attitudni ta' tmexxija lejn iż-żgħażagħ, jgħid ir-rapport li ma jaqafx hawn. Anzi qalu li kienet l-apatija u n-nuqqas ta' inizjattiva ta' uħud li se tedbedet iż-żgħażagħ u mhux id-dirigenza tal-partit. Jirriżulta li Team Start ħa wkoll vot ta' fiduċja fil-Kap Adrian Delija flaqa li kellu fl-aħħar jiem u tennew li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn jiġbed ħabel wieħed. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.